Ingħata envelop fetħu u sab li kellu titjira għal mawra fuq Malta. Kirigala l-jum il-missier li wassal għal ta' veduti sbieħ ta' Malta, għawdex panorami tal-pajsaġġ Malti, il-widien, il-knejjes, il-bajiet u xeni oħra li qisom minn suġa pitra mill-ħalliq fuq tila naturali biex qisu jurina gburitu. Joe Louis Abdillah beda l-vjaġġ tiegħu fid-dinja tal-fotografija fis-snin 80. Kien sentejn ilu meta l-familja tiegħu taw rigal titjira ta' 75 minuta fuq il-Gżer Maltin. Kien għadu qatt ma kellu l-esperjenza li jiġbed ritratti minn fuq ajruplan. Minħabba li hu iġorr il-kamera tar-ritratti miegħu kull fejn ikun, dakinhar tat-titjira ma naqas li joħodha miegħu. Minn hemm il-qudiem skopra li t-talent tal-ġbit tar-ritratti jista' jieħdu f'dinja oħra fejn mill-ajru seta' jiskopri aktar ġmil pajjiżna. Permezz tal-lenti tal-kamera tiegħu Joe iddeċieda li fost il-ħafna ritratti miġbuda mill-għoli seta' joħloq album oriġinali għalih personali. Iżda id-destin ta' Joe ritmu ieħor minn album ta' ritratti għalih personali qalbu fi ktieb interessanti għal kulħadd bl-isem ta' Malta Aerial Photography, Maltese Islands, Shores, Towns, Landscapes. L-idea nibtet minn rigal li tawni tal-Father's Day il-familja tiegħi. Fejjina ovvjament ħtaħt l-okkażjoni biex nieħu ritratti kif dejjem nagħmel. Mbagħad ritratti intoġbu, tant intoġbu li ħabib tiegħi għalli li tajjeb biex nuruħ lit-turisti wkoll u bqajt miexi minn hemm. Blajnuna ta' ħbib tiegħi sibt l-okkażjoni biex nippubblika dal-ktieb u nfirex mad-dinja kollha. Id-dedikata għal-familja tiegħu xogħol Joe Louis sappostu wkoll fl-ibleriji privati madwar id-dinja, fosthom f'pajjiżi bħal l-Awstralja, New Zealand, Ruma, l-Ingilterra, l-Iskozja, id-Danimarka u anki l-Iżvezja. Tlabnieh jgħidilna li x'għażel li pajjiżna jkun l-ingredjent prinċipali fil-ktieb li ħareġ. Il-ġmiel ta' pajjiżna huwa tant sabiħ li aħna ninsew u neħdu kollox for granted kemm huwa sabiħ pajjiżna. Għalhekk għandna nippromovu aktar biex il-barranin ikunu jafu xi ġmiel ta' pajjiż għandna aħna wkoll. Il-fotografu għalinna li l-passatemp tal-fotografija issa ħaż volta oħra għalih. Il-ħarsa tajnejh tixat b'mod ċar l-imħabba tiegħu lejn din l-arti. Ili minn lejt jisnieħu ritratti, għandi kollezzjoni kbira. Il-ritratt timmaġinaħ, tittamlu. Illum il-ġurnata bit-teknoloġija jagħmlu ħafna affarijiet. Dik li jgħidu ritratt ma jikdibx illum m'għadix tot daqshekk. Imma dejjem hemm il-valur u l-preġju li jintħatt ritratt u jkun tiegħek. U insista magħna li qatt mu tard biex wieħed iwettaq il-ħolm tiegħu u għalinna li fadallu aktar xewqat marbuta mal-ġbit tar-ritratti. Fil-ġejjien nixtieq li l-kollezzjoni kbira tiegħi ta' ritratti ma nżommix għalija biss. Kemm jien u kemm ukoll ħadd ieħor li għandu ritratti neħdu bla doċċ. Illum il-ġurnata bil-mowba tiegħu ħafna ritratti, imma sfortunatament daw jintilfu. Jekk aħna naqbdu nippubblikawhom bħala ktieb, għal-inqas inħallu wirt għal ta' warajna. Temmejna l-laqgħa tagħna mal-fotografu Joe Louis Abdillah billi tennilna li bħal f'kollox fil-fotografija l-importanti huwa li wieħed jagħmel dak li jrid jagħmel passjoni, imħabba u determinazzjoni u ma jaqta' qalbu qatt.